Festa ta' Briju fil-lokalità ta' Ħalaxa e kif il-ġimgħa filgħodu numru kbir ta' tfal ferħu t-toroq ta' din il-lokalità fejn spikkaw fost oħrajn il-kuluri u l-varjetà kbira ta' kostumi. Dan il-karnival spontanju ta' Ħalaxa kellu l-bidu tiegħu fis-sena 2015 fuq inizjattiva tal-Kunsill Lokali fejn xtaq li jkun hemm karnival apposta għat-tfal. Ta' kull sena bdiet issir parata bis-sem ta' tfal iżda din kellha tieqaf minħabba l-pandemija tal-Covid. Però din is-sena f'temp mill-isbaħ reġgħet kienet organizzata din il-parata bis-sem ta' bosta skejl li ffurmaw parti mir-reġjun ta' nofsinhar. F'dak li huwa magħruf bħala l-karnival spontanju għat-tfal ħadu sehem karijiet żgħar magħmula mill-istudenti bl-għajnuna tal-għalliema tagħhom, kif ukoll kostumi magħmulin mill-kartun u affarijiet riċiklati. Jien jogħġobni l-karnival għax kun hemm id-diski u nkunu nistgħu nilbsu u jkun hawn karrijiet u hekk. Kun hawn ħafna kuluri u l-kuluri jogħġbuni jiena. Il-briju u l-ferħ. Nilbsu ħafna kostumi u nieħdu pjaċir. Il-karrijiet u l-kostumi li tal jogħġbuni. Għax mem li kuluri. Ejna nikċelebraw il-karnival u nduru dawra ma' Ħalaxa. Għax jkun hemm ħafna karrijiet sbieħ u l-kostumi. Kulħadd jieħu pjaċir bid-daħka. Il-pista soldat ta' ċina u nħobbu l-karnival għax hemm nice feelings in them u jkun hemm il-karrijiet li huma koloriti. Wednesday hija popolari ħafna u sabiħ li tilbes xi ħaġa popolari. U tista' tilbes li twejtu anke jekk int gej tista' tilbes għall-boj. Huwa veru sabiħ u għandu l-kuluri affarijiet sbieħ ħafna. Tista' toqgħod tiċċelebraħ mal-familja u ma' kulħadd. U jkun hemm ħafna affarijiet sbieħ. Tawaw il-banda biex tieħu pjaċir. Li hawn ħafna storbi u nilbsu bil-kostumi. Kostjumi, music. Tajx kemm inti fl-brava, allura nixtieq nilbes bħala ta' Anġlu. Kostumi kadijiet, prinjolata, perlini, jekk sabi ħafna nies. Nħobbu scientist, nħobbu skjentisti. Iru pjaċir karnival xoqol mal-familja u nieħdu pjaċir flimkien. Il-mużika u hemm ħafna kostumi differenti. Il-kostumi jogħġbuni l-iktar u ħafna nies jinġabru flimkien mal-familji. Fl-istess attività ħadu sehem iż-żewġ banet tal-lokalità sabiex jiddaħħal ukoll l-aspett tradizzjonali ta' pajjiżna. Il-karnival spontanju f'Ħalaxa jilħaq il-qofol tiegħu nhar it-tnejn u t-tlieta li ġej.